Iż-żewġ banek ta' Birzebbuġa ħadmu biex persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jgawdu aħjar il-festa ta' San Pietru fil-Ktajjen. L-Għaqda Mużikali San Pietru fil-Ktajjen u s-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birzebbuġa setgħu iwettqu qatt ta' xogħlijiet favur persuni b'diżabilità wara li t-tnejn li huma bbenefikaw minn fond tal-Ministeru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur bl-isem Festi Inklusivi. L-Għaqda Mużikali San Pietru fil-Ktajjen organizzat kunċert mużikali għal persuni b'diżabilità. Dan il-proġett involva t-taħriġ ta' persuni b'diżabilità fi grupp għal diversi sibtijiet biex eventwalment setgħu jdoqqu f'kunċert ma' banda professjonali. Il-President tas-Soċjetà qal li sabu dawn il-fondi tal-iskema finanzjarja tal-Gvern ta' benefiċċju kbir. Qal li huwa importanti li wieħed japprezza l-kwalità tal-ħajja fil-waqt li jagħti importanza lill-inklusività. Kienet importanti li nuru kemm l-inklusività u l-kwalità tal-ħajja importanti, kellna ċans nuru wkoll kemm hawn opportunitajiet għal min dejjem kellu bżonn ikun espost għall-opportunitajiet. Intant is-sede tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birzebbuġa, il-Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli inawgurat diversi xogħlijiet inklusivi li saru fil-Każin b'investiment ta' 8,000 euro biex tiżdied l-aċċessibilità għal persuni b'diżabilità. Fost ix-xogħlijiet li saru hemm toilets b'aktar aċċessibilità għal kulħadd. Saru wkoll postijiet fejn f'każ ta' nar jew emerġenza oħra, persuni b'diżabilità li ma jistgħux jinżlu t-taraġġ ikunu jistgħu jistkennu sakemm jingħataw l-għajnuna. Permezz ta' dan kollu persuni li jagħmlu użu mis-siġġu tar-roti se jkunu jistgħu jgawdu l-attivitajiet li jsiru fil-partijiet kollha tal-Każin. Il-President tas-Soċjetà Filarmonika San Pietru Banda Birzebbuġa qal li b'iskemi bħal dawn Każini bħal dak li jmexxiqu jistgħu jwettqu diversi proġetti biex titjieb il-ħajja tal-persuni b'diżabilità. Aħna fost l-oħrajn il-proġetti li għamilna komplejna żidna l-aċċessibilità u persuna anke b'diżabilità tista' tidħol minn bankina tibqa' tilasa fuq il-bejt tal-Każin u dan huwa impenn li l-Każin tagħna iktar sar inklusiv.